Is-sawm jgħinna nikbru fir-rażan. It-talb jgħinna nikbru fit-tjieba. Il-karità hija r-ruħ tal-ġustizzja. Għaliex is-sawm jaħdem fuq istint qawwi tagħna, dak li aħna nittrejqu u nieklu biex nippreservaw lilna nfusna. U għalhekk meta bis-sawm nitgħallmu inliġmu l-istinti qawwija tagħna, nitgħallmu ir-rażan. It-talb idaħħalna f'intimità ma' Alla. Huwa r-ruħ ta' kull tjieba. Mentri l-karità tħares lejn il-proxmu tagħna. U l-ewwel karità mal-proxmu tagħna hija proprju l-ġustizzja. Għalhekk Ġesu jinsisti li dan il-vjaġġ irid jibda fil-qalb tagħna.